L-għoli tal-ħajja fl-aħħar snin qed tibqa' bħala pjaga għal familji Maltin u Għawġin. Stħarriġ illi pubblika l-Parlament Ewropew juri illi l-għoli tal-ħajja kienet raġuni prinċipali għalfejn numru ta' persuni ma ħarġux jivvotaw. Dan l-istħarriġ juri illi 52% tal-popolazzjoni illi ma votawx f'pajjiżna f'Ġunju li għadda għamlu dan minħabba iż-żieda fl-għoli tal-ħajja. Dan jirriżulta minkejja l-iskema stabilta illi daħħal il-Gvern lura fi frar ta' din is-sena, skema illi għadu jfaħħar Robert Abela u li jidher biċ-ċar illi mhux qed issarraf serħan il-moħħ tal-familji Maltin u Għawġin. Dan l-istħarriġ ħareġ ukoll illi l-Maltin qisu sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea bħala ta' benefiċċju għaċ-ċittadini Maltin għaliex toffri opportunitajiet ta' xogħol tikkontribwixxi għad tkabbir ekonomiku filwaqt illi jittejjeb ir-relazzjonijiet ta' pajjiżna mal-pajjiżi Ewropej. Sħubija frott il-viżjoni fit-tul illi kellu Gvern Nazzjonalista, viżjoni illi ma kien jaqbel magħha xejn Partit Laburista. Dan li sħarriġ juri wkoll illi s-sitwazzjoni ekonomika kienet tema ewlenija illi motivat liċ-ċittadini sabiex jivvotaw, b'proporzjon minnhom ikunu motivati mid-difiża d-demokrazija u s-saltna ta' dritt. Fejn ħareġ ukoll illi f'Malta 40% tal-votanti li xeħtu il-vot tagħhom kienu motivati biex jagħmlu dan mill-ambjent u t-tibdil fil-klima.